Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insellmilkom u nilqakom għal episodju 24. F'episodju 23 il-qriema meta semgħu li tar-Rabat u tal-Imdina kienu ħabtu għal Franċiżi ma tahomx id-demm iħalluhom jitqabdu waħedhom u qatawha li jitilgħu ir-Rabat jagħtuhom daqqatajt. L-armata tas-Sultan ma kinitx wisq il-bogħod għalhekk tweblu illi jmorru hemm u jiġbru l-armi illi jaqgħu taħt idejhom. Soldat Franċiż rikeb fuq żiemel kien fi triqtu bitra lil kap ta' Amazon minant il-ġeneral Vaubois fejn kienet qawwilu qalbu għax kien biħsibu jibatlu xi soldati u xi armamenti dakinhar wara nofsinhar. Il-Maltin meta ntebħu bih għamlu għalih u għelbuh u ħaduh quddiem in-notar Vitale illi bis-saħħa ta' dik litra sar jaf kull ma kienu beħsibhom jagħmlu il-Franċiżi. Anton Barbara malli sema b'dan niżel jiġri ħall-qormi biex iwissel is-Surslaw b'dak illi kien jaf. Ma meta wasal quddiem il-bib ta' ommu sab ruxma ta' nies jitolbu ħaq minn ħuħ ċensu li kif nafu kien ixaqleb lejn il-Franċiżi. Anton bil-għajnuna ta' Surslaw u l-ħabib tiegħu Dovika Bela, il-kapillan Karwana u t-tabib Mikallef seħħilhom iberdu l-miġema billi qalulhom b'dak illi kienu saru jafu, jiġifieri b'littra ta' Vaubois lil Mazon. Ma dan il-kliem kulħadd inġabar fil-misraħ ta' San Franġisk fejn il-kapillan ħatar lis-Surslaw bħala mexxej tagħhom. Din il-ħatra ma kienitx għall-qalb is-Surslaw għax kien jaf l-hemm u l-awċ li kien ser jidħol fih. Tajt is-Surslaw jibdielu jew jidħol għaliha din illi jmexxi il-Maltin kontra l-Franċiżi. Naraw f'daqqa waħda tqabbad nar li jħeġġeġ minn tarf sa tarf. Hekk il-kelma ta' Dovik ġuriet minn fomm għal fomm fost dik il-ġemanies miklubin għad-demm il-Franċiżi għanqlithom, għadbitom u tefatom fi frenezija li ġennen u tbella. Minnu fih kulħadd infexx jgħajjat. Mħarrulin kif kienu telqu qatta bla ħabel lejn misraħ San Franġisk illi kien ittak fejn jinġabru s-soldati. Is-Surslaw Gatt, Dovika Bela u t-tabib Mikallef baqgħu għal ftit tal-ħin madwar Anton Barbara jberduh u jistaqsuh x'kien ġara fir-Rabat. Sa dan it-tant, is-Sinjura Rosanna neħħiet l-istanek minn wara l-bieb u fetħitu kollha beżana u mreda. Anton u Surslaw daħlu jsabru s-Sinjura u jagħmlula l-ħila fil-waqt illi Dovik Bela resaq iżija l-Margherita li kienet imwerwra u mbikkija. Imma ma kellhomx żmien x'jaħlu u wara li damu ftit tal-ħin jitkellmu fil-loġġa ta' wara l-bieb, reġgħu ħarġu u telqu huma wkoll lejn misraħ San Franġisk biex jaraw x'kien qiegħed jiġri. Ibni fej kont, maċċi li se noħroġ ħajja minn hemm ġew illum jien. San Ġorġ ibni salvana daqskemm tlabtu biex ma tafx kif jidher xi ħadd minnkom jidħol għalina. Issa kollox għadda, m'għandekx mniex tibża iżjed, kulħadd telaq. Fejn taf, ibni, fejn taf? Kif bdew iġibu ruħhom? Kienu qishom klib ifferoċjati. Sa żnienhom bdew jeħżu għalina quddiem il-bieb biex ma nsemmix il-kliem faħxi li bdew jgħidu għal Huk ċensu. U kif tom daqshekk għal Huk ċensu għajd? Kif tom daqshekk? Xi ħadd kaskishom għalih, xi ħadd jobodu sew. Le, bni, mux lilu biss, imma lilna l-koll, lil ta' Barbara, dawk għal ta' Barbara ġew hawn wara l-bib. Dawk ma kienu jafu x'inhu ma jagħmlu ma, dawk kienu f'sakra ta' mibeda.
Lanqas l-art li jimxu fuq għamu ma qegħdin jaraw dawk ma bil-bibeda li għandhom għal-Franċiżi. Imma issa daqshekk ma kollha telqu kif qed tara int ma wħadd. Sewwa qed jgħidlek ibnek Anton, Sinjura Rosanna. Issa ma jersqux iżetlawn dawk, ibqa' fuq klemi. Tista' sserraħ rasek għax mhux se jerġgħu jersqu l-hawn dawk, mhux se jiġu. Anton, aħna x'namlu, Mhux aħjar immorru aħna wkoll f'San Franġisk? Naraw sew x'qiegħed jiġri. Iva, naħseb illi aħjar immorru sem. Ma, se jkolli nwarrab minn hawn, se jkolli niċċaqlaq. Taħseb illi nista' nħallik waħdek hawn ma' Margherita. Iva, mur ibni, mur, tkun imbierek. Art walidek qed issejjaħlek. Dik għandha l-ħtieġa tiegħek aktar minni. Mur ibni, mur, u San Ġorġ jiqaf miegħek. Hawn jien magħha Anton, morru tħabblu raskom xejn fuqna, morru. Tlaqna mela ma. Suslaw. Tlaqna? Anton, ejja dovik. Tabib. Hawn jien magħkom. Jien ukoll. Inħaffu ftit l-aħwa. Il-qriema inġabru fil-Misra. Iżda ma marrux hemm biex jitkellmu u jgħaddu żmien. Kienu f'dadija li tbassa. Dadija li ħtiġilha tinfex fi ġlied taqtih u til. Dak il-ħin il-kappellan Karwana feċ fil-bieb tal-Knisja ta' San Franġisk u malli raħ wieħed mix-xewwiexa għajjat: Sar kappellan! Ħawdna nitqabdu kontra l-Franċiżi! Il-kappellan inħasad u tħawwad imma ma nfixilx u kellu moħħu jilħaqlu bil-ħeffa kollha wieġeb lil dawk il-ħafna nies li kienu daru leħ jistennewh jitkellem. Għaledi, jiena rajta l-erweħ u mhux bniedem tal-ġled. Imbagħad dar lejn is-Sur Slawgat illi kien fuq it-tarax ta' quddiem il-Knisja jitkellem ma' Anton Barbara u bleħen qoli qal lin-nies: Jekk tridu min imexxikom kontra l-Franċiżi, għax ma taslux l-Sur Slaw. Dan bniedem għaref u jaf nejn għandu jgħaddi. F'daqqa waħda isem is-Sur Slaw istema' jidwi qisu rada fil-wisa tal-pjazza. Is-Sur Slaw! Is-Sur Slaw il-kaptana! Bdew jgħidu għalenija dawk il-ħlejja illi kienu miġburin hemm li bħal mewġa resqu jirtassu madwar l-erba' tarġiet ta' quddiem il-Knisja. U s-Sur Slaw instamad u tbikkem. F'daqqa waħda wiċċu tilef lewnu. Xufteħ bdew jirtodu ġbinu dallam bil-ħsibijiet kbar illi bdew għaddejjin minn moħħu. Dik kienet is-sejħa tad-destin. Sejħa kifra li taħkem il-ħajja u tfassal ix-xorti tal-bniedem. U s-Sur Slaw malajr intabaħ fiex kien dieħel u ġieb u d-majneħ il-għawċ u lem li kienu imħejjien għalih. Xtaq jaħles minn dak it-toqol, tħajjar iġiegħel lil xi ħadd ieħor jieħu l-kmand, imma mid-dera il-qriema redu lilu jmexxihom u ma setax jaħles mill-lajjat u traħħim tagħhom. X'waħda din lili jriduni mmexxihom, x'biċċa taħbil il-moħħ. Ma setawx għażlu l-ħadd ieħor. Għadhom ma jafux fiex se jdaħluni dawn. Mhux il-biża', le, mhux il-biża' li qed iġanni inħossni hekk, imma toqol. It-toqol tad-demm li għad irid jinxtaret. Is-saram li rrid inħabbat wiċċi miegħu mal-kmand. Aktar u aktar jekk noħorġu tal-lifa mal-Franċiżi. Alla waħdu biss jaf minn xiex ikollna ngħaddu. Ma jaħtieġ illi nagħmel l-almu tiegħi u noħodha b'wiċċi minn quddiem ma lawċ u lem imħejji għalina. Ikolli immett onqi għar-rieda
tal-poplu u tad-destin. Għamet ħamba tal-aġeb. Nies xejru idejhom, oħrajn jollu l-armi, min jispara l-azzarin flajru, min iċekċek il-bandolier, min iħabbat iċ-ċuqlajta tal-alarm u min idoq it-nabar. Fuq kollox, għajjat werżiq u ħalf bil-Franċiż biex taqat xi tfal telaw fuq il-kampnar tal-Knisja u bdew idoqqu l-nieben bla għeda. Sadattant, it-toroq kollha li jieħdu lejn il-misraħ kienu maħnuqin birġiel, nisa u tfal kollha jiġru lemm u kulħadd b'xi xarbitelli fidu, min kellu xkubetta jew azzarin, min xabla dan kien jaħfem midra u l-ieħor minn ġel. Xi wħud kienu jżommu oħtra. In-nisa ġarrew lembubi u sansitra stanek tal-bibien. Kulħadd jajjad isu mħerwel ixejjer u jolli l-armi u jdaħwarhom fuq l-irjus. Dawk il-ħlejja kienu f'telfa tal-bisa. Kellhom demmhom ibaqbaq bil-mibeda għall-għadu u jdejhom kienu jikluhom biex ifajru jbaltu fuq l-irjus. Is-Sur Slaw u sħabu malajr fehmu li jeħtieġilhom jirażnu l-poplu qabel ma jintilef fid-dadija u jibda jagħti fejn ġiġi. Il-tabib Mikallef, Dun Pitru Paul Psajla, l-Kappellan Karwan, Anton Barbara, Salvuċilja, Dovik Abela u gbarat oħra li kienu hemm kollha daru ma' Sur Slawgat jitolbuh b'dewa kbira biex iwieġeb għas-sejħa tal-poplu qabel ma tqum xi waħda kbira u dak ir-raġel ta' qalb ġeneruża ma setax ma jmiċċon u għarrieda tal-poplu. Olla jdeħ it-tnejn biex sikket in-nies u meta waqat ftit tal-ħemda, is-Sur Slaw qal: Sur Slaw, jeħtieġ li tajt xi ħaġa, jeħtieġ li tkellem il-poplu. Kellimhom Sur Slaw qabel ma jagħmlu xi waħda. Jekk mhux se tkellimhom Sur Slaw. Se jinfettu xejn. Kellimhom għax jinsabu mitlufa f'dadija. Ħawtej! Ħawtej! Ħawtej qreba! Lejlej! Dejjem! Sassibuni ma'kom! Jekk triduni b'kman ta'kom jaħtieġ tagħmlu dak illi ngħidilkom! Kellem Sur għajdilna! Melissa, dun ftit ta' żmien, ħalli jien u sħabi naraw u nistħarġu sewwa dak illi għandna nagħmlu. Imma tuna ftit ta' żmien. Ara! Marru nġabru d-dar, malli aħna niftemu, insejħulkom bidda tal-qnipen, għadin niftemu, marru nġabru lejn darkom. Għal dak il-kliem ta' Sur Slaw kien hemm min mejjel rasu telaq lejn daru, imma l-kotra baqgħet fil-miżraħ mxenqat taqbit u tistenna l-kelma tal-kmand biex tmur tħebb għall-Franċiżi. Is-Sur Slaw u l-gbarat l-oħra daħlu fis-sagristija ta' San Franġisk biex jaraw sewwa x'kellhom jagħmlu. Nitilgħu dejn it-turretta nistaħbew wara l-ħitan tal-Eriqi u kif il-Franċiżi jkunu tilgħin mit-triq ta' San Giuseppe Rabat naqbżu fuqhom għal-arida u nagħmlu taqtija minnhom. Qal Dovik Abela bil-ħrara u l-ħeġġa ta' żagħżugħ illi ma jqix il-periklu. It-tabib Mikallef kemm xufteħ u Sur Slaw der ħosbien l-oħrajn xeħtu għajnejhom fuq il-kmand, donhom jistennew il-kelma tiegħu. Wara ftit, is-Sur Slaw dar lejn it-tabib Mikallef u qallu: Sider ma sider, nistgħu nifqulhom il-Franċiżi, issa dawk għandhom armi tal-biża' mhux bħalna illi m'għandniex ħlief ftit azzarini ta' kafkaf. Nieħdu l-armi li baqa' fl-armerija. Reġa' qal Abela bis-saħna: Isma', aħna nies biżżejjed biex naħbtu għall-Franċiżi. Staqsa Salvuċilja. Aktar ma nkunu, aktar noħorġu tal-ġiel. Wieġeb il-kmand: Għax ma ngħidux il-Karkariżi, jagħtuna daqqatit. Wara kollox, il-ġlieda tagħna mal-Franċiżi ma tkunx għal-ħalq ormi biss, iżda għal-Malta kollha. Qal Anton Barbara
u kulħadd ħass li dak iż-żagħżugħ kien qiegħed jitkellem ta' raġel. Jekk ngħidu lil ċensu Borġ, dak ma jibqax lura kif ngħidilkom jien. Żgur ġib il-karkariżi tiegħu biex iwiżnuna. Qal is-Sur Slaw. Imorru għandu bla telf ta' żmien. Mela x'nagħmlu? Morru għandu bla telf ta' żmien. Ekku, ma nitilfux minn aktar. Morru għandu telf ta' żmien. Żiedu l-oħrajn. Fuq hekk, wara ftit tal-ħin, is-Sur Slaw Gatt u Anton Barbara telqu ragbin fuq iż-żwiemel u ġibdu għat-tela tal-mitħna tar-rieħ. Daru lejn Palazz l-Aħmar, għaddew bil-ġirja minn taħt l-akwedott ta' Unjakord u baqgħu sejrin isuqu bil-ħeffa għalant ċensu Borġ ta' Birkirkara. Is-Sur Slaw u Anton sabu l-karkariżi mxewxin daqs il-qriema. Kienu għadhom kemm ħatru bħala kap tagħhom lil ċensu Borġ imlaqqam braret u dan kien fuq ix-xwek biex juri xirfu mal-żewġ qriema tarfulu x'kien beħsibhom jagħmlu u stidnuh jidħol fit-tabxa magħhom. Braret ħatafhom fil-kelma u minnu fih daħħalhom ġewwa daru biex jiflu sewwa u jqisu dak illi kellhom jagħmlu in-nies taż-żewġ irħula. Ċens! Ċens! Sur Slaw! Anton Barbara! Għajli! Sur Slaw! Ġibkom lawn! Ċens! Ġejna ħtieġa l-għajnuna tagħkom! Għawġ kbir għandna qudiemna! Tassew! Mela x'inqala! Ir-rabtin ċens, ir-rabtin u tal-imdina ħabtu għal-Franċiżi. Ħabtu għal-Franċiżi? Iva, issa ħallik. Il-lejla reġiment soldati Franċiżi għandhom jaħbtu għal-rabtin. Aħna nqrima qtajniha illi natuhom daqqati ta' x'waħedhom ir-rabtin ma jagħmlu xejn magħhom. Għajli ċens, għajli, inti lest illi tidħol magħna f'din it-tabxa u tingħaqdu magħna. Saf l-aħħar faqqat. Saf l-aħħar faqqat. Kemm min nistenni aħbar bħal-dejn. X'twieġeb ċens? X'twieġeb? Tiġu? Niġu, u kif niġu? Ejjew ġewwa nidħlu niftehmu sewwa x'għandu xi. Wara nofsinhar ta' dak il-ħadd fatidiku, ħareġ minn bieb il-bombi reġiment soldati Franċiżi. Għaddew minn fuq il-pont illi f'dak iż-żmien kien jofroq il-foss ta' quddiem il-bieb, ġibdu lejn il-bla tal-bajda u qabdu triq illi tieħu għal San Giuseppe u l-Fleur de Lis. Dak ir-reġiment kellu dera illi jsaħħar u fl-istess waqt dibazza. Kien hemm qatt kbir ta' soldati libsin uniformi mlewna u mbżejna bramijiet, galluni u ġlud. Fuq spallejhom kienu jġorru azzarin imnattfin tajjeb bil-bajonetti leqqu waħlin fit-tarf tagħhom. Ma qaddhom kellhom imdendla xabla twila. Kienu kollha rġiel fl-aħjar tagħhom merfuqajn fuq qaddhom u mexjin pass meqjus mad-daqq ta' tnabar. F'ras ir-reġiment kien hemm dawk ta' tnabar u ta' trumbetti. Dawn kienu mexjin bla ħoss. Iżda l-oħrajn kienu l-ħin kollu jittambru biex iżommu l-pass dejjem meqjus ta' soldati. Il-fizzjali fuq iż-żwiemel kienu quddiem is-soldati. Kellhom uniformijiet kollha tlellix u tbarfil fid-deb, idejhom mottijin bingwanti bojot u f'rashom kappell ravjula. F'ras il-qabda fizzjali kien hemm waħdu il-kap tar-reġiment. Kien raġel gburi, wiċċu mqiet, għajnejh jibbru, fidu waħda kien iżomm ir-riedni u fidu l-oħra kellu kannokjali żgħir illi waqtiet kien jollih quddiem għajnejh u kull meta jwarbu minn quddiem wiċċu kien iniggas bl-ixpruni ġembejn iż-żiemel illi dlonk kien jiżżibel u jola fuq saqah ta' wara. Dak ir-reġiment mixi sod u qawwi bil-bandiera tperper f'nofsu
biżwiem li qawqbu fir-ras, bit-tnabar idoqqu bil-bajonetti tonnom snuk tal-fidda jilmaw fid-dawl tax-xemx u tal-għajn u niżlin mal-mixja tas-soldati, kien għaddej qisu helm ta' saħħa li tiknes kull ma ssib qudiema. Ftit bogħod mill-blat tal-bajda fejn tibda triq għal ormi hemm il-palazz ta' Blaka. Dik id-dar kbira tal-kavallier Franċiż illi kien ħabrek mhux ftit biex Malta taqa' fidejn Bonaparti u mbagħad wara l-waqa tal-orni Vaubois kien ħallih jibqa' f'din il-gżira bħala ħlas tal-ingann tiegħu. Meta r-reġiment Franċiż wasal ħdejn il-palazz, il-kavallier Blaka ħareġ fil-gallerija, jitaxxa b'dawk is-soldati mħarġin tajjeb fit-taqbid. Feraħ bihom u xejrilhom trikolor żgħir Franċiż għal bosta drabi u daħak lil-kap. Dan olla jdeħ u sellem. Imma ir-reġiment baqa' sejjer bil-qawwa u bil-qajla bla ma tilef pass. Fil-waqt li r-reġiment kien għaddej minn ħdejn il-palazz tal-kavallier Blaka, żagħżugħ ormi xejjer ċarruta ħamra mill-quċċata ta' torri qadim fuq l-għolja tas-Samra. Dak it-torri illum nofsu motti mill-bini ta' triq San Gaetano fi żmien ta' dawn il-ġrajja. Ma kellux ħlief raba madwaru u minn fuqu wieħed kien jista' jara t-triq kollha ta' San Giuseppe, mill-bieb tal-Bombi sal-bieb ta' Winja Kort fi Fleur de Lis. Fuq dak it-torri, is-Sur Slaw kien ħalla żagħżugħ biex jarraf lin-nies tiegħu meta joħorġu is-soldati Franċiżi. Meta r-reġiment wasal ħdejn it-turretta żgħira fejn jispiċċaw il-ħnejjiet tal-akwadott, f'daqqa waħda instamat sparatura ta' azzarin. Il-kap għajja ta' uġuħ kbir, għam fuq l-istaffi, telaq ir-riedni u l-kannokjali minn ideħ il jollihom il-fuq minn rasu, miel la ġemba u instabat rasu l-isfel minn fuq dar iż-żiemel. Dan kollu ġara f'teb għatajn u qabel ma soldati ntebħu x'kien ġara, reġgħu nstemaw ħafna sparaturi oħrajn ġejjin minn wara l-ħitan ta' sejjieħ u xita ta' ġebel waqgħet fuq ras is-soldati Franċiżi. Dawn malajr fehmu fiex kienu sabu ruħhom u minnu fih nxtaħtu ħatta-bida. Il-fizzjali bdew jagħtu l-ornijiet, indaqqu trumbetti u fl-istess waqt qamet taħbila tal-biża'. Iż-żwiemel tal-fizzjali nafru u bdew iduru qalb is-soldati, jolew fuq saqajhom ta' wara u jiżru dawk ta' tnamar bdew iħabtu kemm jifilħu l-ħsejjes tal-isparaturi miż-żewġ naħat tarxu lil kulħadd. Sadattant xi fizzjali u soldati kienu stabtu mal-art, min mejjed, min midrub u min maffeċ taħt ir-riġlejn. Iżda s-soldati Franċiżi imħarġin tajjeb fis-sena tal-gwerra ma nfixlux u anqas qataw qalbhom, bajta li twaħħax fuq fomhom u bl-armi maħfunin tajjeb f'idejhom, b'salt wieħed qabżu l-ħitan ta' sejjieħ u ġew sider ma sider mal-qriema. Għamet taqtija bla ħniena. Il-Franċiżi kienu nies taħila u jafu jinqdew bl-armi, imma l-qriema kienu f'dadija li twaħħax. Iż-żewġ tajfiet inxtaħtu fuq xulxin bħal il-pup feroċi. Il-Franċiżi jinfdu bil-bajonetti u jaqsmu l-irjuż biċ-ċib tal-azzarini, fil-waqt il-Maltin kienu jfajru bl-istanek, jaħsdu bl-imnieġel jew itaqbu bl-imniedri. Lil kull min jiġi qudiemhom u kollha f'daqqa jgħidu għajjat tal-ġen jistu xulxin u jonfħu qishom barrin fl-arena. Allum ser nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim.
Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.